bħal fir-razze fi ktieb l-awtur min sar mill-kbarnet Marta Surbetti Zarnet Kulħadd inlas xi wħud daqsxejn aktar għax kulħadd inlas fuq blajjed issew li jiġi jsur min neħħa kull bnew nisna issem li sar ħlef xejn differenza bejn xulxin lanqas min tajjeb u ħażin għax m'hemmx differenza bejn qares u bnin ħallata ballata mexxin kulħadd ugwal għalhekk m'għandniex xejra għax kulħadd ugwal fuq skolqat issin mixja fl-art b'raġġier imdaqsin minkejja l-koll midinbin xejn differenza bejn xulxin lanqas bejn tajjeb u ħażin għax m'hemmx differenza bejn qares u bnin ħallata ballata mexxin ħarawna mexxin il-koll imħadnin ħarawna nqis inġibu xulxin